Dak li fix-xitwa jkun mimli ilma f'dan iż-żmien tas-sena ma ssiblu xejn ajr nixfa. U dan is-sajf aktar minn oħrajn għaliex esperjenzajna sħana qawwija. Fuq il-qlejja tkellimna ma' Angela Bartolo, uffiċjal mill-Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi, li tenniet li minħabba n-nixfa li hemm f'dan il-wied ajra dira żgħira, il-goldfish speċi aljeni għal-wied spiċċaw mietu. Mhuwiex prattika tajjeb li jiġu u jitfawhom f'postijiet naturali għax kemm inkunu qegħdin nagħmlu ħsara l-ambjent naturali Malti. Iżda wkoll bħalma ġara hekk, eventwalment dal-ħut miet għax ma setax jgħix f'dawn il-kondizzjonijiet li mhux adattati għalihom. Intant Angela Bartolo appellat biex ma jintefawx speċi aljeni għax jagħmlu ħsara lill-ispeċi indiġeni. Tajjeb li ngħidu li speċi bħal dawn li huma aljeni ukoll speċi li xi kultant ikunu invażivi għaw xi speċi invażivi jagħmlu iktar ħsara lill-ambjent Malti, ġifieri l-ispeċi indiġeni jew endemiċi ta' Malta. Għax ħafna mid-drabi speċi invażivi jikkompetu għal post għall-ikel mal-ispeċi indiġeni u endemiċi ta' Malta.